Xenarju ta' sħab imdawwal, braċċ mix-xemx kapaċi jagħmel l-isbaħ ritratt, l-istess il-vjaġġ tal-ħajja, il-qawwa tal-imħabba tal-Alla iddawwal momenti ta' sfidi. Dan kien kliem Father Lewis Mallia waqt l-omelija fl-aħħar tislima lill-fotografu uffiċjali tal-Gvern Kevin Abela is-Sibt filgħodu. Fil-Knisja Parrokjali ta' San George Preka fis-Swatar, Fader Mallia u din folla ta' qraba u ħbieb il-inġabru sabiex isellmu lil Kevin iddiskrivih bħala artist li l-passjoni tiegħu kienet li jara fis-sabih li kien ikollu quddiem il-kamera u jħolqu f'ritratt. Bħalma kien jagħmel fil-professjoni tiegħu l-istess kien jagħmel f'ħajtu. Qali li bħalissa l-ebda kelma ma tfarraġ l-uġieħ tal-firda, iżda fakkar kif il-ħajja hija qotja sabiħa u l-mewt huwa l-pajsaġġ għall-ħajja ta' dejjem. Waqt il-quddiesa nspikka wkoll it-talb tal-fidili illi qara Ibn Kevin. Huwa talab lill-missieru biex iħares lilu lill-familtu mill-ġenna fil-waqt li ringrazzjaha l-memorji l-ħalla warah. F'dan il-moment fil-Knisja ma kienx hemm għajn li ma mtlitx bidmuh. Għall-quddiesa tal-aħħar tislima tindew il-kollegi ta' Kevin kemm dawk li jaħdmu fid-dipartiment tal-informazzjoni kif ukoll min-numru ta' kmamar tal-aħbarijiet illi l-kol jiftakru lil Kevin bid-bissima li rispikka karattru umli waqt xi konferenza tal-aħbarijiet. Kollegi li ħadmu fl-istess uffiċċju ma' Kevin bajnejhom miksura fid-dmuħ qalu kemm kien raġel fuq l-irġiel u li n-nuqqas tiegħu qed jinħass ferm. Il-kol iddiskrivew lill-kollega u fuq kollox ħabib tagħhom bħala ġentlhom.